Bonġu, minn għanna fuq linja? Zorro? Mr. Bandi? Iva. Bonġu. Bonġu. Għanajdlek minn jien biex ma naqax baxa bħalek. Ma insomma, Mariella jisimni. Mariella jismek? Forse għan id-deġa puntak. Forse kullħat jgħajdlek proċetta l-program. Sew. Pero jien għazzira. Id-dejjat. Aha. Nisma da ċertu ċajt ma l-ħajjat l-għandek. Għax jiena l-uniku rokla li nħobbu l-interessani hija tal-ħajjat. Sew. Però intom ġow qed tagħmlu mhux qed tgħallmu lin-nies. Aħna l-intenzjoni tagħna li nagħmlu ġow ukoll. Eħe. Sabiħa li tiċċerta xi inħobb nitħa imma veħ kollu żejjed. Okej, sinjura. Nirringrazzjaw tal-intervent tiegħek u nippruvaw nikkuntentaw. Jiġifieri għax qiegħda kontra. Eh. Taqtani mal-ewwel. Le laqgħax xejn, mhux se naqtani. Allura, ħadtu l-intervent tiegħek sinjura jiena. Imment ma ħadtux, sa? Għaliex? Għax qed tibqa' ddejbiha il-boċċi tal-kamla b'awġor mhux għandux jaqta' mal-ostrina ħajjata. Iva, veru, għandek raġuni ma kollha jkunu fid-drab dawn l-affarijiet li semmejt. Le, skużi, jiena naħdem fil-materjalu bħalma għandek is-sorja Ernest semmejt. U m'għandix li ħadd boċċi tal-kamla, ġifri jekk inti għandek boċċi tal-kamla fid-dar, dik mod ieħor. Issa x'għandi fid-dar mhux noqgħod ngħid lilek sinjura ħun naqra paċenza. Imma taħti kulħadd ir-riħa tal-petek xi xirxew moħħna jien imbiħu drab lejnet qatt ma tajtu drab bir-riħa tal-boċċi tal-kamla. Ora, ara, ħana jidlex namlu, sinjura, ħalli ma tax li għet naqtalek, ta' jina ħan juhu l-komment tijak u għet nikkonsedra li huwa komment validu ħafna. Pero, dal-programm immexxi ħin u niddeċidi jiena x'in niċċajta u x'in ma niċċajtax tajjeb. Imma skużi, aħna qed naraw mhux intiet. Sinjura, isma' li ftit, jekk inti ma tixtieqx tara din il-parti tal-programm, faċilment illum hawn remote control u tagħmilha off. Niddeċidi jiena. M'għandix għal fejn ngħidlek sur għax ma jiexilqekx tas-sur. Imma titix tajdi għar-remote, għax kulħadd jaf kif jiża r-remote. Imma inti qed tagħmel programm għan-nies. Okej, mela din konverzazzjoni nwaqfu hawn, jiena nirringrazzjak tal-intervent tiegħek, kemm jista' jkun se nipprova ma niċċajtax. Għan iktar ikun serju. Aħna qed ngħidulek iċċajtax kulħadd jieħu pjaċir jitħa. Imma tliż ħallilu 5 minuti li jkun serju dar-raġel. Din tagħmlu xi ħaġa. Sorry, Ernest. Okej, Mariella, grazzi ħafna. Daqsekk taqtani ġifieri. Mela nagħmel il-programm u taħlili inti din nofsi issa dil-kudela xahar minuti li għandi. Jiena miegħek. Nixtieqlek lajt it-tajja. Sini? Għatlek miegħek ipparteċipaj darba. Eħe. U danu xi 14-il sena ilu. Il-naħwa dinja. Iva. U bqajt niftakara u għan ma dosja xi darba mpatti ilu dar-raġel. U meta dak fiex ipparteċipajt miegħek? Ipparteċipajt miegħek? Kantajt karaoke miegħek, erbaħt lek, mhux lilek, erbaħt għax ma kantajtx. Kellek xorti titkellem li kien ma insomma, erbaħt. Għatlek biex ittellani fuq il-parti l-aħħar waħda tkun feċitata x'jiena nisti. Tellajtni l-ewwel waħda vendikazzjoni. U llum għall-Madonn se bellajtilek l-ewwel ta' April Mariella. Ciao, ciao Ernest. Mariella. Ciao. Mariella. Ciao. Ho pazienza. Taħlieni sti 5 minuti. Kompli bil-bocċi tal-kam. Għax għandi riħa ta' bocċi tal-kam la palessa. Ehi, Marge. Ciao. Ciao. Ehi. Non continuare. Ara io fai bette fedele. Tnejni l-lum, da tafxam l-lum li dal-ogħda. Sa setta u nofsa doma ġaħat minnu, tu għarwi. Kalbira ġitandi, kompliċi għarim. U kol, ma di Mariella. Issa di Mariella minni? Ta' mi pati għek ta' fasew. Ara anke li ħolok jitħaq minnu, il-xef, kullat jitħaq dal-ogħda. Fija daħ għadi u kol. Kif